Mis-27 ta' Jannar li għadda saru aktar minn 1300 telefonata fuq is-servizz ta' emerġenza għall-annimali domestiċi minn tnieda mill-Gvern. F'madwar 600 każ minnhom l-annimali involuti ingħataw kura immedjata. Dan ifisser li kważi nofs it-telefonati li saru kienu jirrikjedu intervent fil-pront. Xi data kemm is-servizz kien essenzjali għall benesseri tal-annimali domestiċi f'pajjiżna, b'aktar serħan tal-moħħ għas-sidien. Is-servizz ta' emerġenza veterinarja qed jopera minn klinika fi Pjazza Reġi Miller fil-Fgura li tiftaħ kuljum bejn 8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu, inkluż il-ħdud u l-festi pubbliċi. Madant tnediet il-helpline fuq in-numru 153 estensjoni 22 fejn is-sidien tal-annimali jridu jċemplu l-ewwel qabel jiġu riferuti lill-klinika. Il-Ministru responsabbli Anton Refalo enfasizza l-importanza li s-servizz jintuża wkoll b'mod responsabbli. Aħna bħala Gvern qegħdin nagħmlu l-almu tagħna kollu anke rivużjoni tal-ewwel vista qegħdin ngħadduha kemm jista' jkun malajr biex bekk dan servizz jibqa' jkun effettiv. Jiena wkoll nimpenja ruħi biex iktar intejbu dan is-servizz fl-aħħar mill-aħħar għal ħabib tagħna li huwa l-annimal. Il-Kummissarju tal-Annimali fl-Arabela wkoll tkellmet dwar is-servizz inkluż minn esperjenza personali tagħha meta ġiet bżonnu bil-kelb tagħha. Sabaw mhux biss bħala kummissarju għat-trattament tal-annimali, imma bħala l-mama ta' Argo li għamilt użu mill-servizzi ta' emerġenza hawnhekk ġewwa l-Fgura li ma' proġett ġimniedi mill-Ministeru u mill-Gvern ftit ta' xahar jew nofs ilu. Dik ma kienx għadha s-servizz kont ninsab f'mument ta' kriżi u apparti kriżi kont inkun f'mument ta' paniku. Il-fatt li konna fida s-servizz kien jagħtem tani wens u serħan il-moħħ nappella li min ikollu emerġenza, verament emerġenza jiġi jagħmel użu minn das-servizz il għaliex l-istaff huma eċċellenti u s-support li sibt m'hawnx bħalu. U għalhekk nirringrazzja lill-istaff u lill-vets kollha li ħadu s-servizz.